Il-kanċer huwa l-kawża ewlenija ta' mwiet marbuta max-xogħol fl-Unjoni Ewropea u proprju għalhekk li qed naħdem biex niżgura li l-postijiet tax-xogħol ikunu siguri minn aktar sustanzi li jinstabu li qed jikkawżaw il-kanċer. Dan qalu l-MP Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek waqt laqgħa tal-Kumitat tal-Affarijiet Legali fil-Parlament Ewropew. Bħalissa fil-Parlament fi Brussell għaddejjin diskussjonijiet dwar proposta b'miżuri sabiex jitnaqsu ir-riski relatati mal-esponiment għal materjali li jikkawżaw il-kanċer fuq il-post tax-xogħol. Zammid-Dimek li huwa r-rapporter tal-grupp tal-PPE dwar din id-direttiva qal li f'Malta biss għandna kważi 2000 każ ġdid ta' kanċer u madwar 900 mewt kull sena. U kompla jgħid li n-nies iqattaw sigħat twal kull ġimgħa fuq il-post tax-xogħol u għal ħafna din tkun it-tieni dar tagħhom. U għatenna l-appell tal-grupp tal-PPE għall-adozzjoni kemm jista' jkun malajr tal-proposta fl-aħjar interess tal-ħaddiema. L-Unjoni Ewropea fix-xhur li għaddew diġà imponiet limitazzjonijiet fuq 21 sustanza li ħaddiema jistgħu jkunu esposti għalihom u li jikkawżaw il-kanċer. U għaddejjin diskussjonijiet biex jiġu stabbiliti limiti ta' esponimenti ġodda għal 5 sustanzi oħra simili. Zammid-Dimek spjega li l-kimiċi in kwistjoni mhux biss jikkawżaw il-kanċer iżda wkoll iwasslu għal problemi oħra ta' saħħa li jinkludu mart respiratorju u komplikazzjonijiet neuroloġiċi. Dawn il-kimiċi jintużaw diversi postijiet tax-xogħol u għalhekk dan il-pass jevita riski għal eluf ta' ħaddiema. U stmat li dan il-pass jevita aktar minn 22,000 każ ta' mart relatat max-xogħol madwar l-Unjoni Ewropea u jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol għal aktar minn miljun ħaddiem fl-Ewropa. Fil-waqt li dawn il-miżuri huma pożittivi għas-saħħa tal-ħaddiema, il-proposta kif suġġerita wara konsultazzjoni wiesa ma' xjentisti, organizzazzjonijiet tal-ħaddiema u ta' min iħaddem mhux se twassal għal pis amministrattiv fuq min iħaddem li għalhekk jista' jippjana biżżejjed minn qabel il-bidliet proposti bl-ispejjeż limitati. Zammid-Dimek wieħed li jagħmel il-ġlieda kontra l-kanċer waħda mill-prijoritajiet ewlenin tiegħu fix-xogħol tiegħu u qed jinsisti għal aktar fondi għar-riċerka dwar din il-marda. U qed jaħdem ukoll mill-qrib mal-organizzazzjonijiet Maltin u assoċjazzjonijiet Ewropej biex ikompli jfassal il-politika tal-Unjoni Ewropea dwar il-kanċer.